Niftakar kelli 4 snin missieri kien joħodni il-festa teġ kemm kont nieħu pjaċir. Għadni niftakar dawk il-murtali sbieħ tal-kulur kellu jgħaddi żmien spiċċajt imur ma' missieri il-wiet naħraq il-murtali u l-murtaletti kemm kont nieħu pjaċir kemm nimmissja ħdak iż-żmien. Kemm nixtieq li jerġa' jiġi pa. Diħan t-tikja għalik. Laħwa, nafu li kanna sena ħazina bil-COVID-19, jien personali jgħataw għalikom il-poplu Malti Wawċi biex nfarraħkom mela tlaħna. Morru l-kanna l-oħra, tisħon l-kanna, morru fuq naħa l-oħra. Kaxxa żgħira. Nal billej jissa, tlaqna fuq l-kulur. Dan għalik, sera, isfa ta' dawl. Wieħed għalik, Maksim. Aħdar mħallat bl-aħmar. U biex ma niddiżappuntax ir-rej u l-ħawert wieħed għalikom mela. Issa dan oħxon fuq l-għaxra dan għodu attenti, rej u ħawert jitbaxxew għax da qawwi. Ma ħax waqgħu. Joseph, dejjem jirnexxilek ġib il-ferħ inti u l-allegrija. U kif qed inti bħalissa ta' żminijiet daqsxejn nibsin ħabba l-COVID, kulħadd imċaħħad mill-festa tar-raħal tiegħu, inti dejjem ittina dik in-naqra ta' ferħ xi nsibu fil-festi għalhekk bis-saħħa tiegħek ma nimmissjahomx daqshekk. Dejjem tfakkarna f'dak li qed nitilfu. It-tradizzjoni Maltija tal-festi. Proser, Joseph. Grazzi. Proser. Joseph, jinnoddi xin tijak bħajt niftakara ma wara dil-performance tal-lejla ħanibqa' niftakrek tul ħajti kollha hi. Kemm ħadd grazzja miegħek u dejjem jirnexxielek tfoġili l-ikbar bis-sima fuq wiċċi. Grazzi, grazzi. Joseph, you know that I am a big, big fan of yours. That performance was fun, nostalgic. I think it gave us some positivity that we all need. But I have to say that I am not sure about what else you can show. Have we seen it all? No, you haven't. Okay, no. Good answer. Thank you. Joseph, biex inkopli ma' Maxine, primarjament jien ma nafx nistax nsejjaħ dak li tagħmel int bħala talent, fis-sens li daqsxejn prattika kulħadd jista' jagħmlu. Imma li krejajt xi ħaġa bħal din, daqshekk sempliċi. U bil-kultura Maltija u kif qalet Maxine, nostalġija li wassalt, il-ġenjalità hija hemmhekk għalija u tagħmlek uniku. Jiġifieri proset. Grazzi.